Mhux se nħallu lil poplu Malti jerfa' pis li ħaddieħor ma ħallas salih. Għal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat meta kienet jirreferi għal ftehim li sar minn gvern preċedenti biex l-Ene Malta tħallas is-somma ta' 15,000 euro li ntużaw biex isir ir-rapport dwar in-night tariff. Joseph Muscat għal dan meta 3 filgħaxija kienet jitkellem fil-programm TX ftit tal-ħin wara l-kontro replika tiegħu fil-Parlament għad-diskors tal-kap tal-Oppożizzjoni. Issa jaraw minn faħ ħajħallsu da, mhux ħaħallsu, mhux nagħti permess jien informat li għadu ma tħallas, u żgur jekk għadu ma tħallas, mhux ħanati permess li dal-kont fil-fatt jitħallas minn naħa tat-taxpayers. Dwar il-qasam tas-saħħa l-Prim Ministru qal li minkejja li kien hemm titjib għadu mhuwiex kuntent bis-sitwazzjoni preżenti. Ħabbar li minn 120 mediċina out of stock din il-lista niżlet għal 35. Meta mistoqsi dwar il-miżuri li jinċentivaw lin-nisa biex jidħlu fid-dinja tax-xogħol, il-Prim Ministru semma li permezz ta' childcare centers b'xejn, in-nisa se jkollhom iżjed faċilità biex jagħmlu dan. Dwar it-tnaqqis f'taxxi il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li koppja tista' tifranka sa massimu ta' 800 euro f'sena. Rigward il-kontijiet ta' dawlu l-ilma l-poplu Malti mhux biss se jibbenefika minn roħs fit-tariffi, iżda dawk li kienu jieħdu l-eko reduzzjoni se jibqgħu joħduha. Ta' jirċievu l-kontijiet jaraw il-parti tal-konsum dik tkun qed toqsilhom bi 30% u over and above jieħdu l-eco reduction. Għax il-bira